Iż-żgħażagħ għandhom ir-rwol ċentrali f'soċjetà li kull ma jmur qed tevolvi. Dan kien il-messaġġ waqt weekend seminar organizzat mill-Forum Żgħażagħ Laburisti li ra numru kbir ta' membri ġodda. Il-President tal-Forum Elik Saliba stqar li dan huwa l-ewwel pass biex diversi membri ġodda jingħaqdu u tibda tħejjija għal kampanja elettorali oħra. Dan huwa l-ewwel pass għalina sabiex nibdew nagħtu taħriġ speċjalizzat il-membri tagħna, qegħdin nagħtuhom taħriġ fuq political content, fuq creative thinking sabiex ikollhom aktar għodda biex ikollhom ir-rwol ċentrali fil-kampanji tagħna li ħankun qegħdin norganizzaw matul il-ġimgħati li ġejjin imma b'mod speċjali għal kampanja li norganizzaw aħna bħala Forum Żgħażagħ Laburisti lejlet l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Preżenti għall-ewwel workshop kien il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici fejn qal li l-politika hija l-mezz ta' kif biddel dak li tixtieq. Waqt dan is-seminar intqal kif jekk tieqaf tbiddel issir irrelevanti u huwa bekk li l-idejat innovattivi taż-żgħażagħ huma ta' bżonn. Biex ikompli jġeddet il-Partit Laburista hemm bżonn li diversi żgħażagħ ikomplu juru l-interess tagħhom jħabbtu dawn l-idejat li forsi ma jgħaddux minn moħħ dak li jkunu ilhom jimmilitaw fl-istess partit. Ma dan il-President tal-Partit Laburista Daniel Micallef żied jgħid kif diversi idejat ta' żgħażagħ fil-Partit Laburista jistgħu jkunu proġettati fil-manifest elettorali li jmiss kif ġara fis-snin li moddija. Intqal ukoll kif huwa kruċjali li din il-fera tant importanti fejn dan l-organu tal-partit tkun ippreparata għal żmien importanti li jinsab fil-viċin. L-attiviżmu tal-Forum Żgħażagħ Laburisti moqaf qatt matul l-aħħar 3 snin b'diversi kampanji kemm fuq bażi lokali u wkoll internazzjonali.